21 ta' Novembru, il-preżentazzjoni tal-Verġni Mqazza Marija. Din il-festa tfakkar il-jum tal-konsagrazzjoni fis-sena 543 tal-Knisja ta' Santa Marija mibnija qrib it-Tempju f'Ġerusalemm. Permezz ta' din il-festa aħna niċċelebraw il-konsagrazzjoni ta' Marija lill-Alla li sa minn xkunità tagħtu lilha nnifisha kollha kemm hi, imqanqla mill-Ispirtu Santu li mlija bil-grazzja tiegħu fit-tnissil tagħha bla teba'. Skont tradizzjoni antika ħafna, meta l-Madonna kienet għadha tifla żgħira, il-ġenituri tagħha, Sant'Anna u San Ġwakin, għamlu vjaġġ ta' madwar 130 kilometru minn Nażaret għal Ġerusalemm biex jippreżentawha lill-Alla u jħalluha f'idejn in-nisa twajba tat-Tempju. Dan għamluh biex iżommu wegħda li kienu għamlu jekk ikollhom tarbija jikkonsagrawha lill-Alla. Minn dak iż-żmien, il-Madonna ġiet imrobbija u edukata ma' tfal oħra minn dawn in-nisa. Għalhekk il-Madonna kibret f'ambjent ta' talb, meditazzjoni u fil-qadi tas-sagrifiċċju lill-Alla. Din il-festa oriġinat fis-Sirja u daħlet fil-punent fi żmien meta il-papiet kienu f'Avignon mill-Papa Girgor 11. Għall-ewwel kienu jiċċelebrawha biss il-Patrijiet Franġiskani Minuri, iżda ma damitx ma bdiet tiġi ċċelebrata wkoll fil-Kurja tal-Papa f'Avignon. Qari mid-diskorsi tal-Isqof Sant Wistin. Nitlobkom tisimgħu sewwa x'qal Kristu Sidna meta mittidu lejn id-dixxipli tiegħu. Dawn ara huma ommi u ħuti. Kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li batni, dan huwa ħija u oħti u ommi. Forsi l-Verġni Marija m'għamilitx ir-rieda tal-missier? Hija emnet bil-fidi, nislet bil-fidi, kienet magħżula biex minna jitwildilna s-Salvatur fost il-bnedmin. Kristu ħalaqa qabel ma hija nislet lilu. Iva, il-Verġni Mqazza għamlitha r-rieda tal-missier u għamlitha sewwa, u għalhekk għal Marija hija ħaġa aqwa li kienet waħda mid-dixxipli ta' Kristu milli Om Kristu. U ferħ akbar għalija li kienet waħda mid-dixxipli ta' Kristu milli Om Kristu. Għalhekk Marija kienet ħinja għax qabel ma tat lilli mgħallem lid-dinja hija ġabitu fil-ġuf. Mela, żommu sewwa f'moħħkom eżis tiegħi. Intom ukoll membri ta' Kristu. Intom ukoll il-ġisem ta' Kristu. U waraw kif intom hekk għax qal dawn huma ommi u ħuti. Kif tkunu Om Kristu? Kull min jisma' u kull min jagħmel ir-rieda ta' missier li hu fis-smawiet dak huwa ħija u oħti u ommi. Kristu fil-ħnina tiegħu għalkemm hu iben waħdieni ma rridx jibqa' waħdu, imma ridna nkunu werrieta tal-missier u werrieta fl-imkien miegħu. Tgħid għalina l-mulej m'għandux ukoll pjan majestus ta' mħabba li jinkludi fih ħajjitna kollha biex jitwettaq. M'għandux ukoll għan għalfejn ħalaqna u sawwarna. Ma jixtieqx li minn ġo fina jagħti ħajja ġdida lil dawk kollha li se jiltaqgħu magħna tul il-vjaġġ ta' ħajjitna f'din l-art lejn Ġerusalemm tas-sema. Alla se jafda ruħu f'idejna għax iħobbna tassew. Imma aħna x'se nagħmlu? Se tkun it-tweġiba tagħna iva jew le? X'kienet it-tweġiba ta' Marija jekk mhux iva sħiħa għall pjan ta' Alla għalija? Jallimna il-Papa San Giovanni Pawlu II. Il-ħlewwa kollha ta' Marija lejn ir-rieda divina kienet marbuta mal-fidi tagħha. Billi jemnet fil-kelma ta' Alla hija setet taċċetta din l-ubbidjenza kompletament u rrid lilha nifisha lesta għall pjan sovran ta' Alla. Hija aċċettat dak kollu li ġie mitlub minnha. Hekk il-preżenza tas-Sinjura tagħna fil-Knisja tinkoraġixxi lil-insara biex jisimgħu kuljum il-kelma tal-mulej biex jifhmu l-pjan tiegħu mimli mħabba f'dak kollu li jiġri kuljum u li jippratikaw bil-fedeltà kollha
li kooperaw bil-fedilità kollha biex jitwettaq dan il-pjan. Marija ikkoperat b'mod sħiħ mal-pjan ta' Alla għaliha. Tagħha ma kienx parteċipazzjoni passiva għal pjan divin, għal kuntrarju hija ikkoperat sal-punt li akkumpanjat lil bina Ġesu sa fuq l-artal tas-salib fuq il-Kalvarju. Għalhekk Marija mxiet il-mixja tal-fidi qabilna meta emnet il-messaġġ tal-Anġlu, hija kienet l-ewwel waħda li laqat il-misteru tal-inkarnazzjoni u għamlet hekk b'mod perfett. Il-fidi tagħha kienet waħda kuraġġuża. Fit-tħabbira hija emnet dak li umanament kien impossibbli. F'Kana hija ġelet lil Ġesu wettaq l-ewwel miraklu. Għamlitlu premura biex ixandar il-qawwa messjanika tiegħu. Marija tgħallem lill-insara biex jgħixu l-fidi tagħhom bħala vjaġġ li jġelek tinġibed lejh u li jitlob minnek impenn. Dan jeħtieġ kuraġġ u perseveranza fi kwalunkwe sitwazzjoni tal-ħajja. Tassew, dan jitlob kuraġġ li ma bħalu, staqsi lil minhu imġarrab. Bħala nsara maħniex nieqsa minn sfidi li resqunna quddiem wiċċna għażliet li rridu inwettqu illum jew għada, xi drabi huma għażliet li jweġġaw bil-bosta iżjed u iżjed meta wieħed jaf dak li qiegħda toffrilna il-kultura ta' żmienna. Infatti qiegħda toffrilna l-opportunità li nagħmlu xirja tajba mill-valuri li ġew moddija lilna b'tant batija u sagrifiċċju. Qiegħda ttina iċ-ċans li nażlu virtù minn oħra, waħda nożżuha u l-oħra narmuha għas-skaduta. Jekk ngħidu aħna ma jimpurtax li wieħed ma jkunx leali fl-impenn tiegħu basta li qiegħed jifhem lil dak li jkun għandu tort jew raġun. Hija kultura fejn mhux biss trid tlaħħaq ma' Alla u max-Xitan imma wkoll li tiddetta hija stess x'inhu t-tajjeb u l-ħażin. Kultura fejn ħadet f'idejha it-tmun arbitrarju tal-valuri u bidlithom kif jaqbel lilha. Kultura fejn kull ma jmur qiegħda tbiegħed lil bniedem minn Alla li ħalqu u fdieħ u bħala konsegwenza minnu nnifsu stess. Huwa sew f'din il-kultura li għandu jkollna l-kuraġġ li naffermaw bil-qawwa kollha li jagħtina l-Ispirtu ta' Alla dak li tallimna Omna Marija bl-eżempju ta' ħajjitha. Jiġifieri li tant kemm il-mulej ikollu post tassew importanti f'ħajjitna li ħadd u xejn mhu se jazzarda joħodlu postu. Bit-talb u l-gwida ta' Marija rridu insarfu il-fidi tagħna b'modi ta' mġiba li joħduha kontra u jixelu bil-kbir il-kultura ta' żminijietna u jixlu bil-kbir il-kultura ta' żminijietna fejn fostna l-arja ta' xejn mhu xejn qiegħda kull ma jmur taħkem l-ambjenti kollha tagħna bil-gwida ta' Marija ejjew nġibu ruħna b'kuxjenza totalment miftuħa għal dak li Alla jrid kif mallem lilna minn Omna l-Knisja Mqazza. Fejn il-kultura kontemporanja għamlet l-bniedem Alla għax tħabbar permezz tal-fom u l-imġiba ta' xi ħud jiena u Alla Sidi, Marija bil-fidi kollha mħabba tagħha qiegħda issejħilna biex bħajjitna u bi kliemna inħabbru li s-Setani huwa Alla biss. U dak Alla li lil min jaqaflu jispiċċa ħażin miegħu u għaliex jispiċċa vittma tal-ħażen tiegħu stess. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla iċkejknin. Luqa kapitlu 1 vers 52. U int toġbu lil Alla b'dak li taħseb, tgħid u tagħmel. Qiegħed jew qiegħda twettaq ir-rida tiegħu għalik billi tgħix il-vokazzjoni tiegħek ixini bl-aħjar mod possibbli. Mhux Marija biss hija t-tempju tal-mulej, aħna wkoll ġisimna huwa t-tempju tal-Ispirtu Santu li rċevejna fil-Magħmudija. Qed tgħix b'mod li jixraq il-preżenza ta' Alla fik. Kemm min devot tassew ta' din l-Omm tiegħek tas-sema. Min jaf li kieku tikkonsagra lilek innifsek lilha u tħallija ddawwallek it-triq li twasslek għal għand bina fil-ġenna. Min jaf li kieku tfittex titgħallem dwar kif tista' tgħix ta' bina jew binta tas-sew hekk li jkun jixraqlek omm bħal din.
talba mill-liturġija tas-Sijat. Mulej, qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqazza Marija aħna u niċċelebraw it-tifkira glorjuża tagħha. Bit-talb tagħha għamel li aħna wkoll nieħdu bħala mill-milja tal-grazzja tiegħek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.